Id-dinja tagħna tinsab fil-galassja msejħa Milky Way li fiha mijiet ta' biljuni ta' stilel. Dawn il-kwiekeb jew xmux jitwildu fuq diska partikolari, iżda sal-lum ħadd ma kien jaf fejn jinsab it-tarf ta' din id-diska. Dan inbidel permezz ta' riċerka minn xjentisti Maltin fosthom il-professur Joseph Caruana mill-Università ta' Malta. Għall-ewwel darba b'dal proġett sibna fej jinsab it-tarf ta' dan id-disk ngħidulu l-star forming disk, id-disk li fih jitwildu l-kwiekeb. Skont il-kalkoli li saru, dan it-tarf jinsab bejn 35,000 u 40,000 sena dawl il-bot miċ-ċentru tal-Milky Way. Ir-riċerkaturi użaw teleskopju fl-ispazju msejjaħ Gaia li sab il-pożizzjoni ta' madwar biljun oġġett fil-galassja u permetta li nġabar kejl preċiż tal-etajiet tal-kwiekeb. Il-kwiekeb li formaw iktar lejn iċ-ċentru mbagħad dejjem tikber. Xi fisser da? Fisser li iktar ma toħroġ miċ-ċentru għal barra tistenna li l-età tal-kwiekeb dejjem tonqos issir iżgħar. Naslu f'punt imbagħad fejn terġa' tibda tola. Għalfejn beyond that point, iktar il-barra minn hemmhekk dawk il-kwiekeb li mbagħad għandhom età iktar avvanzata ma kinux hemmhekk oriġinarjament fil-fatt. Spjega li dawn ġew trasportati hawn permezz ta' fenomenu magħruf bħala stellar migration. Ir-riċerkaturi applikaw il-liġijiet tal-fiżika biex joħolqu simulazzjonijiet li permezz tagħhom sabu l-punt fejn l-inqas li jitwildu l-kwiekeb. Qal li din l-iskoperta se tkun kruċjali biex tgħin lix-xjentisti jkomplu jibnu l-istorja tal-Milky Way. L-awtur ewlieni ta' din ir-riċerka huwa Dr. Carl Fitteni li kien assistit ukoll mill-professur Victor P. De Battista. Ir-riċerkaturi Maltin ikkollaboraw ma' istituzzjonijiet fl-Ingilterra, l-Italja, ċ-Ċina, l-Iżvizzera, l-Istati Uniti u ċ-Ċina biex waslu għal din l-iskoperta li ġiet ippubblikata fil-ġurnal Astronomy and Astrophysics.